Sors affidabbli kien avża lill-pulizija rigward ftehim possibbli dwar traffikar ta' droga lura fl-2008. Eks qar is-Supretendent Johan Fenek it-tlieta filgħodu meta s-sok tal-ġuri quddiem l-imħallef Edwina Grima li jom ikallef ta' 41 sena mill-Marsa, David Tabonne ta' 40 sena minn Naxxar u Darren James Fella ta' 35 sena minn Birkirkara jinsabu akkużati b'diversi akkużi ta' traffikar ta' droga u met wieġbu mhux ħatja. L-ewwel xhud li tela fuq il-pedanna tax-xhieda kien Johan Fenek li dak iż-żmien kien spettur fl-iskwadra ta' kontra droga u li llum huwa supretendent. Fenek fakkar li kien f'Awwissu tal-2008 meta l-pulizija rċevit informazzjoni minn sors affidabbli li kien sostna li David Tabone, magħruf bħala Zambi, kienet jitraffika l-ekstessiv f'ammont enormi. Wara t-tliet akkużati deru jitkellmu flimkien f'Birkirkara fil-15 ta' Settembru tal-2008, Mikallef u Tabone ġew arrestati. Il-pulizija sabet ukoll borza sewda fuq Tabone li fiha kellu 9,800 euro fi flus kontanti u 7 mwieżen elettroniċi li kien fihom it-traċċi ta' droga. Il-pulizija sabu wkoll 395 euro fi flus kontanti fil-karozza ta' Mikallef. Il-pulizija ħadu anke borza tal-plastik minn bejn van u bankina fejn kien qiegħed Mikallef waqt li kienet jitkellem ma' Vella u Tabone. Kien hemm żewġ borroż oħra tal-plastik iżgħar li kien fihom pilloli bojot. Wara l-van saq il-pulizija sabu ċavetta żgħira li kienet ta' garax fl-inħawi. Madana kollu ma sabu xejn illegali fuq ġewwa. L-irġiel kienu ttieħdu l-kwartieri ġenerali tal-pulizija fejn ġew interrogati. Is-supretendent spjega li fuq il-mobiles tagħhom, il-pulizija sabu li tlieta kienu skambjaw SMSs li fihom kienu qed jitkellmu f'kodiċi dwar deals ta' droga. Il-ġuri se jissok tal-4 filgħodu.